Tieni qari huwa mill-profeta Iżajja kapitlu 9 u se naqraw l-ewwel 7 versi ta' dan il-kapitlu. Iżda id-dlamijiet ma jdumux għal dejjem fuq l-art li kienet fid-dwejjaq. Bħalma qabel Alla kesa bl-għajb l-art ta' Zebulun u l-art ta' Naftali, hekk fl-aħħar jimla bil-glorja t-triq tal-baħar li hemm mill-Ġurdan il-Galilea tal-Ġentili. Il-poplu li kien miexi fid-dlam ra dawl kbir, dawk li kienu jagħmru fart ta' dell il-mewt idda fuqhom id-dawl. Int kattart il-poplu u kabbart il-ferħ tiegħu. Jifirħu quddiemek bħalma jifirħu fil-ħsad u bħalma jitennew meta jaqsmu l-priża. Għax int farrakt il-madmat li bih kien imobbi, il-ħatar ta' fuq spalleħ u il-ħatar ta' min jaħqru bħal fjum Midjan. Għax kull kurazza tal-gwerrier flata taqbida u kull mantar imċappas bid-demm ikunu maħruqin bħal ħatab fin-nar. Għax tweldilna tifel, ingħatalna iben u s-seta tkun fuq spallejh u jissemma ismu Kunsillier tal-Aġeb, Alla Qawwi, missier għal dejjem il-Prinċep tal-Paċi. Mill-kobor tas-seta u slim tiegħu ma jkunx hemm tmiem fuq it-tron ta' David u fuq saltnatu biex iwaqqafha u jwettaqha bil-ħaqq u bis-sewwa minn issa u għal dejjem. Il-ħeġġa tal-mulej tal-eżerċiti tagħmel dan. Amen. Mbaxxu rasna u nitolbu. Mulej Alla, tassew lubna huma ferħana mulej meta nisemgħu aħbarijiet sbieħ bħalma għadna kemm qrajna. U Alla nitolbok biex tiftħinna moħħna, tiftħinna qalbna mulej biex nilqgħu il-kelma mhux bħalli kieku kelma ġejja minn bniedem, imma kif tassewi il-kelma ta' Alla missirna mis-sema. Mulej lebtinna qalbna. Aħna rridu nisemgħu minn għandek. Bħalma Marija poġġiet f'riġlejn Ġesu biex tisma' minn għandu, aħna dalgħodu npoġġu wkoll bil-kelma ta' Alla miftuħa qudiemna biex nisemgħu dak li trid tgħidilna inti. Amen. It-twelid ta' tarbija iġib miegħu ferħ. It-twelid ta' din it-tarbija li qegħdin nitkellmu fuqha li fuqha Iżajja qal tweldilna tifel ingħatalna ibel, iġib ferħ li jibqa' għal dejjem. Iżajja kapitlu 9 huwa dwar dan l-avveniment storiku li issa nafu li seħħ, imma li l-implikazzjonijiet tiegħu jgħoddu sal-lum u jgħoddu għal dejjem. L-ewwel vers ta' dan il-passaġġ li qrajna jiddiskrivi s-sitwazzjoni kera li kellu il-pajjiż ta' Iżrael, il-poplu ta' Alla. Id-dlamijiet ma jdumux għal dejjem fuq l-art li kienet fid-dwejjaq. Jiddiskrivija bħala art mudlama u fejn in-nies, il-popolazzjoni huma mdejqin, huma depressati, huma ma'kusin. Infatti il-vers ta' qabel f'Iżajja kapitlu 8 jgħid u dawn in-nies iħarsu lejn l-art u wara ma jkunx hemm ħlief dwejja u dlam u swidija mimlija dieqa u jkunu mitfuwejn fid-dlamijiet. Għaliex il-poplu ta' Alla kien waqaf dan l-istat tant imsejken. F'żewġ kelmiet għaliex huma telqu lill-mulej. Telqu l-kelma tiegħu u għad-direzzjoni f'ħajjithom flok bdew ifittxu it-testimonjanza ta' Alla fl-Iskrittura feċċew aktarx li jmorru għand is-sħaħar u l-mediums xi ħaġa li
anke f'pajjiżna ssir li jikkonsultaw mal-okkult, mal-mejtin biex jaraw il-ħwejjeġ tal-ħajjin. Nesew il-kelma tal-Alla, ma nesew lill-Alla. U marru minflok iqimu lill-Alla Alla tagħhom, il-mulej Alla tagħhom, marru wara Allat oħra. L-Allat tal-ġnus għamluhom l-Allat tagħhom u kulħadd spiċċa f'idolatrija. U Alla bagħtilhom il-profeti biex jiġbidhom lura lejh, imma kienu stinati rashom jibsaw wisq. U mbagħad Alla bħala kastik għal dak li kienu qegħdin jagħmlu tal-li telquh bagħtilhom l-Assirjani, imperu ta' gwerriera vera ħorox, jgħidun anke l-istoriċi, illi bagħtuhom u għal darba darbtejn kaxkruhom minn pajjiżhom u ħaduhom fl-eżilju fl-Assirja. Is-sitwazzjoni tal-poplu tal-Alla ma kienitx sabiħa. U forsi nagħmlu naqra pos u nħarsu lejn id-dinja madwarna. L-istat tad-dinja mhux xejn isbaħ milli kien dak iż-żmien. Id-dlam tal-injoranza ta' Alla, tal-kelma tiegħu, nies jiġru wara Allat oħra, wara l-materjaliżmu, wara tagħhom infushom li jfittxu l-erf f'kull ħaġa ħlief fil-kelma tal-Alla. Mhux ta' b'xejn, mhux ta' b'xejn. Aw dwejja, id-batijiet, l-inkwiet, dawn huma kollha r-riżultat ta' dnub tagħna bħala bnedmin li tlaqna lil Alla. Li hu sabiħ f'dan il-passaġġ illi anke f'dan il-mument meta Alla qiegħed iwissihom u jgħidulhom isma' intom qegħdin f'dan l-istat minħabba l-ħażen tagħkom, jagħtihom tama. Jagħtihom tama ta' ħelsien. Għax ara xi jgħid. Iżda d-dlamijiet ma jdumux għal dejjem fuq l-art li kienet fid-dwejjaq. Dak li għaddej minnu issa mhux se jibqa' għal dejjem. Bħalma qabel Alla kesa bil-għajb l-art ta' Sebulun u l-art ta' Naftali, dawn huma il-territorji tat-Tramuntana fil-Palestina fejn Ġesu tant ħadem u tant pritka, Galilea u dak li nħawi, hekk fl-aħħar jimla bil-glorja triq tal-baħar li hemm il-Ġurdan, il-Galilea tal-Ġentili. Daqskemm bħalissa għaddejjin minn żmien ikraħ ta' dwejja ta' tbatija, daqshekk ieħor Alla se jreġġa' kollox u jkunu żminijiet sbieħ. Dan ikompli jgħid il-poplu li kien miexi fid-dlam raw dawl kbir. Ra dawl kbir. Dawk li kienu jagħmlu far ta' dell il-mewt idda fuqhom id-dawl. Ġie żerniq telat ix-xemx. Mattew jgħidilna meta seħħet din il-profezija. Jgħidilna li wara li Ġesu ħalla Nażaret ġie jammar f'Kafarnaum li qiegħda ħdejn il-baħar fit-truf ta' Zebulun u Naftali, l-istess inħawi. Biex isseħħ dak li ntqal mill-profeta Iżajja li jgħid l-art ta' Zebulun u l-art ta' Naftali fit-triq tal-baħar li hemm il-Ġurdan, il-Galilea tal-Ġentili, il-poplu li kien fid-dlamijiet ra dawl kbir u lil dawk li kienu qegħdin far ta' dell il-mewt telalhom id-dawl jew żerna id-dawl. Minn dak iż-żmien beda Ġesu ixandar u jgħid intmu għax is-saltna ta' smewiet orbot. Is-saltna ta' dlam issa se titwarrab u minfloka is-saltna ta' Kristu, is-salta tad-dawl. Kristu stess qal jien hu id-dawl tad-dinja. Kif kien id-dawl tad-dinja għal poplu ta' Iżrael meta ġie, Kristu jibqa' d-dawl tad-dinja għalina u għal popli kollha. Imbagħad ikompli jgħid x'ikunu l-effetti, x'se jkunu r-riżultat ta' dan kollu tal-miġja tal-Messija ta' meta jiġi d-dawl u jsemmi tliet affarijiet. L-ewwel waħda, jgħid int kattart il-poplu u kabbart il-ferħ tiegħu. Jifirħu quddiemek bħalma jifirħu fil-ħsad u bħalma jtennew meta jaqsmu l-priża. X'ikun ir-riżultat? Ferħ ġenwin. Ferħ bħal meta għandek il-bdiewa li ħadem u stinka u jasal żmien il-ħsad u jaħsad u jaf li issa għandu proviżjon għax-xitwa li ġejja.
il-ħsad, il-ferħ li ġib miegħu. U bħal jitennew bħal min jaqsam il-priża, il-vittorja fil-battalja tatik il-ferħ. Aħna nifirħu anke meta jirbaħ tim tal-futbol, aħseb wara fi gwerra vera kemm jifirħu iktar dawk li jirbħu. Int kattart il-ferħ tal-poplu. Inti zittu, inti ferraħt il-poplu li kien fi dwejja. Mbagħad ikompli jgħid, għax int farrakt il-madmad li bih kien imobbi, il-ħatar ta' fuq spallejh, il-ħatar ta' min jaħru bħal fjum Midjan. Hawnhekk għandna l-ħelsien mill-oppressjoni, il-ħelsien mill-jasar, dawk li kienu oppressi, li kienu mafġin, li kienu taħt l-Assirjani, qabel ukoll kienu taħt l-Eġizzjani, Alla ħelishom. U jeħles ukoll il-bnedmin kollha mill-jasar tiranniku tax-xitan u dnub u jagħtina l-libertà. Bħal fjum Midjan jgħid, Midjan għandna l-istorja ta' Gideon, meta il-poplu ta' Iżrael ġie attakkat mill-Midjaniti u oħrajn u għamlu kampu numru ta' soldati li kien hemm kontra tagħhom kien innumerabbli. U ġabru, pruvaw jiġbru kemm jista' jkun irġiel biex imorru jiddefendu pajjiżhom. U ġabru ftit il fuq minn 30,000. U Alla għażel lil Gideon li ma kien xejn biex imexxihom. U Gideon qallu lil Alla jien se tkun il-mexxej, il-gwerrier kbir, jien int. Imma 30,000 huma wisq. Naqqashom. U naqqashom għal 10,000. U Alla qallu li 10,000 wisq għax jekk tirbħu taħsbu li rbaħtu bis-saħħa tagħkom, erġa' qaċċathom. 300. U biex armhom, taħsbu li armhom bil-kanuni? Le, kull ma tom fidejhom kien torċ biex jaraw bil-lejl u ġarar tal-fuħħar. Daqshekk biss, torċ u ġarar. U marru bil-lejl u Alla qallhom issa, marru u kisru dawk il-ġarar u għamlu storbju u doqqu tromba. U daqqew it-tromba u l-Midjaniti tħawdu bdew jagħtu fuq xulxin. U tgerfxu, ħarbu lem. U Alla tom rebħa. Fi kliem ieħor kien Alla illi tom il-vittorja. U hekk huwa Alla illi fis-salvazzjoni tiegħu jeħlisna mhux bil-ħila tagħna imma bil-grazzja u bil-qawwa omnipotenti tiegħu. Bad ikompli jgħid għax kull korazza tal-gwerrier flata taqbida, immaġinaw is-soldati għaddejjin bil-boots iħabtu jimmarċjaw dak il-ħsejjes tal-gwerra. U kull mantar mċappas bid-demm ikunu maħruqin bħal ħatab fin-nar. Mela mhux biss ġabilhom id-dawl u ġabilhom il-ferħ u ġabilhom ħelsien mill-jasar imma wkoll hawnhekk ġabilhom il-paċi. Daqshekk gwerra, daqshekk ġlied, daqshekk demm imxerret. Ġesu ġie biex iġib il-paċi fid-dinja. Ġesu ġie biex iġib il-paċi. U il-fatt li anke jaħarqu l-armamenti tal-gwerra u l-uniformijiet tal-gwerra ifisser li jiena issa ma rridx ikollix naqsam mal-gwerra iktar. Alla kapaċi jibdel il-qalb tal-bniedem, qalb li jaġġellieda u jagħtih qalb li tħobb il-paċi. Dan hu mela li ġie biex iġib id-dinja Ġesu Kristu, ġie biex iġib id-dawl, ġie biex iġib il-ferħ, ġie biex iġib il-ħelsien u fl-aħħar ġie biex iġib il-paċi. Kemm hi serja s-sitwazzjoni tad-dinja quddiem Alla. Dinja momija, dinja fid-dlam, dinja li tiġġieled, dinja ta' dwejjaq, din hija d-dinja li qegħdin ngħixu fiha. U x'inhi s-soluzzjoni ta' Alla? Ja forsi xi waħda ekonomika, jew xi waħda politika, jew xi waħda militari jiġbor armata kbira. Is-soluzzjoni ta' Alla għal dan kollu hi għax tweldilna tifel ingħatalna iben. Għalhekk dik hija s-soluzzjoni ta' Alla għall problemi kollha tad-dinja. Dak it-tifel fih dan Marija hu s-soluzzjoni ta' Alla għal problemi ta' din l-art. Tweldilna tifel, ingħatalna iben. Innotaw ftit. Il-fatt li dan it-tifel twieled tixxed għall-umanità tiegħu. ċara,
La darba twieled nafu li huwa uman bħalna. Imma mbagħad jgħidilna ingħatalna iben. L-iben kien moti Alla hekk ħabb lid-dinja li ta' l-iben il-waħdini tiegħu. L-iben li kien jeżisti qabel ma twieled. L-iben li kien mal-missier minn qabel it-tisjis tad-dinja. L-iben etern dan kien moti lilna. Xhieda wkoll tad-divinità tiegħu. Huwa bniedem għax twieled, huwa bin Alla u allura huwa divin. Bħalma jgħid f'post ieħor l-istess Iżajja għalhekk is-Sid u nnifsu jagħtikom sinjal. X'inhu da s-sinjal? Ara xebba jew verġini titqal u tilet iben u semmih Immanuel. Li Mattew jispjegalna xi fisser il-kelma Emmanuel, Mattew jgħidilna tfisser Alla magħna. Mela huwa xi ħadd li twieled għax din ix-xebba tilet iben allura dik huwa uman u fl-istess ħin dak li twieled huwa Alla magħna. Aħna nemmnu illi Ġesu, Salvatur tagħna, għandu żewġ naturi, natura eterna li hija divina minn dejjem u n-natura umana li bdiet fl-inkarnazzjoni. Sabiħ ta' kif l-etern u żmien iltaqgħu flimkien, l-omnipotenti iltaqa' ma' djufija fil-persuna ta' Ġesu Kristu. Sar bniedem bħalna. Tweldilna tifel li ngħatalna iben u s-seta tkun fuq spallejh. Is-seta biex jaħkem biex imexxi l-ġnus fil-waqt li qabel il-poplu talla kien mobbi bil-jasar u bit-toqol tal-jasar, issa dan l-iben ġie biex it-toqol jieħdu u fuq spallejh. U jissemma ismu u jagħtina 4 ismijiet biex jgħidilna xi kwalità ta' renju ħajkollu, xi tkun il-missjoni tiegħu, miġburin fl-ismijiet tiegħu. 4 smawhom. U jissemma ismu Kunsulier tal-Aġeb, Alla qawwi, Missier għal dejjem u il-Prinċep tal-Paċi. Inħodhom wieħed wieħed. L-ewwel wieħed huwa Kunsulier tal-Aġeb. Tal-Aġeb ta' meravilji. Il-mirakli fil-Iskrittura huma imsejħin eġubijiet. U Ġesu huwa kunsiljer li huwa sopranaturali. Uġi biex ikun il-profeta, uġi biex ikun l-allim tagħna, biex imexxina biex ikun dawla għalina. Aħna li konna mexxin fid-dlam biex jurina triq lura lejn il-missier. Aħna li fl-injoranza tagħna konna qegħdin nitbedu minn Alla, Kristu reġġana lura lejh. U li jgħidilna x'għandna nagħmlu kif ngħixu f'din id-dinja biex inkunu kuntenti, jgħidilna x'għandna nagħmlu biex aħna insibu il-salvazzjoni eterna tagħna. Kristu hu il-Kunsillier tal-Aġeb. L-istess kliem Kunsillier tal-Aġeb huma wkoll attribwiti lil Mulej Alla tal-Eżerċiti fl-istess klieb ta' Iżajja 28:29. Basikament huwa titlu ta' Alla. Huwa Kunsillier tal-Aġeb. Għandna bżonnu Kunsillier tal-Aġeb, għax aħna maħniex worri f'wis. Infatti aħna kif tħallina weħidna ħlif nafġu ma nafux. Għandna bżonn min imexxina, min jagħtina l-verità, min jgwidana. U dan il-kunsill insibuh fil-Mulej Ġesu Kristu. Mhux fid-dinja, mhux fl-erf tal-bniedem, mhux fil-filosofija tal-bniedem, mhux fix-xjenza. L-erf li wassal għal ħajja ta' dejjem jagħtujunna Ġesu Kristu, il-Kunsillier tal-Aġeb. Imbagħad jgħidilna wkoll huwa Alla qawwi. Huwa Alla qawwi, jagħtih titlu divin. It-titlu ta' Alla, infatti fil-ktieb ta' Iżajja fil-kapitlu ta' wara, l-istess titlu huwa moti lil Mulej Alla Jahwe. Huwa Alla qawwi. U għandna bżonn illi dan li ġie biex jagħtina s-salvazzjoni ikun Alla biex nafdaw fih. Għax għajduli intom li kieku mhux Alla, kif nista' impoġġi fuqu, inserraħ fuqu is-salvazzjoni eterna tiegħi? Ma tax l-Iskrittura illi misħut minn jafda fil-bniedem? Le, ma dak li twieled minn Marja huwa aktar mill-bniedem, dak huwa Alla qawwi. U għalhekk issa tista' sserraħ moħħok u tafda lilu kif jgħidilna f'Salm 2 għas-salvazzjoni tiegħek.
Huwa Alla qawwi illi huwa potenti bħal gwerrier illi kapaċi jirbaħ. Ara kemm hawn nies li joboduh lil Alla, ara kemm hawn movimenti u filosofiji li joħduha kontra t-tagħlim tal-Alla. Ġesu Kristu peress li huwa Alla qawwi se jkaxkarhom kollha eventwalment. Kunsillier tal-Għaġeb Alla qawwi huwa wkoll imsejjaħ missier għal dejjem. Jew strettament il-kelma tista' titraduċiha missier tal-eternità. Missier tal-eternità. Għaliex issejjaħ hekk Ġesu missier l-eternità? L-ewwel nett mhux biex juri relazzjoni tiegħu maż-żewġ persuni l-oħra ta' Trinità, mhux f'dak is-sens. U liben, il-missier huwa distint minnu. F'dak is-sens Ġesu mhux il-missier. Ġesu huwa liben tal-missier. Imma huwa missier f'dan is-sens, huwa missier għal dejjem, missier l-eternità. U li ġie biex jagħti il-ħelsien lill-poplu u biex jirrenja għajduli inti għal-kemm għal dejjem, ir-renji tad-dinja kemm idumu. John iħobb ħafna l-history. L-renju, l-imperu Ruman, l-imperu Ingliż, semmuli l-imperu Ottoman, semmuli li tridu l-Assirjani, l-Babilonjani, fejn huma llum? L-imperi umani jitilgħu u jaqgħu. L-imperu ta' Kristu huwa imperu li jibqa' għal dejjem. Ġesu ġie biex jagħtina mhux ħajja temporali għal ftit żmien, biex jagħtina ftit benefiċċju, ftit fer li jservina ftit snin. Ġesu ġie biex jagħtina l-ħajja ta' dejjem. Fatti fil-Lut naqraw Ġesu sar il-kawża, emmu l-kawża tas-salvazzjoni bħalma missier huwa dak li nissel, Ġesu nissel u għal-kawża tas-salvazzjoni ta' dejjem għal dawk kollha li jħobbuh. Għalhekk Ġesu huwa missier għal dejjem. Għax huwa missier li qatt ma nħammorru l-funeral tiegħu, huwa missier li qatt ma ħajitlaq il-familja tiegħu, huwa missier li jibqa' jieħu ħsiebna bħalma hu nissilna u tagħna l-ħajja jibqa' jieħu ħsiebna għall-eternità. Kunsillier tal-Għaġeb Alla qawwi missier għal dejjem u fl-aħħar il-prinċep tal-paċi. Il-prinċep tal-paċi. U din kienet il-missjoni per eccellenti li għalija ġie fid-dinja. Ġie biex iġib il-paċi. Il-paċi l-ewwel nett bejn Alla u l-bniedem, ir-rikonċiljazzjoni bejn Alla u l-bniedem. Iżajja jsemmi għal-paċi darb'oħra fil-ktieb tiegħu. U jgħidilna kif, hawnhekk ma jgħidilniex kif ġaba l-paċi, imma fil-passaġġ li ieħor jgħidilna hekk isemgħu. U tirreferi għal Ġesu kien miġruħ minħabba ħtijietna, kien misħuq minħabba l-ħażen tagħna. Il-kastik li bih għandna slim kien fuq. Hekk ġab islim Ġesu. Billi l-kastik li kien jixraq lilna l-dnubietna ħadu hu kien fuq. U hekk irrikonċiljana magħna. Il-prinċep tal-paċi. Il-paċi ma' Alla l-ewwel nett, imbagħad il-paċi u t-tranquillità u slim f'qalbna, il-paċi bejnietna, il-paċi bejn il-ġnus, dan għad irridu narawh għaliex dak li beda fl-ewwel miġġa ta' Ġesu Kristu se jitwettaq kompletament fit-tieni miġġa tiegħu. Iva, Ġesu qiegħed jiġbor mill-ġnus kollha nies iħabbibhom mal-Alla, iħabbibhom ma' xulxin fl-istess familja, l-familja tal-Alla, u tul l-eternità se ngħixu fi-slim ma' xulxin. Imbagħad l-aħħar vers 7 jgħidlek. Mill-kobor tas-seta u slim tiegħu ma jkunx hemm tmiem. Fuq it-tron ta' David u fuq saltnatu biex iwaqqafha u jwettaqha bil-ħaqq u bis-sewwa minn issa u għal dejjem. Din hija s-saltna ta' Kristu, dan huwa l-mod kif se jmexxi Kristu, innotaw ftit affarijiet. Jitkellem fuq il-kobor tas-seta tiegħu. Fi kliem ieħor is-saltna ta' Kristu tibda żgħira bħal żerrija tas-senapa, irqiqa ħafna bil-kemm tara, u tikber u tikber u tikber u ssir siġra u siġra kbira u siġra enormi li fuqha mbagħad jiġu il-bejt u l-asafar tas-sema. Hekk is-saltna tal-Alla tgħidli ma naraħiex kbira wis fi żmienna. Tibżax, is-saltna ta' Alla, is-saltna ta' Ġesu Kristu hija siġra li qiegħda tikber u tikber sakemm timla l-art u twarrab is-saltniet l-oħra ta' din id-dinja. Hija saltna li tikber.
Bat ikompli jgħid mill-kopor tas-saltna u s-sliem tiegħu. Hija saltna ta' paċi, ta' tranquillità, m'hemmx iktar gwerer, m'hemmx iktar ġlied, m'hemmx iktar dbatija u mart u mewt. Hija saltna ta' tranquillità. Bat isemmi fuq it-tron ta' David. Din hija il-weda li Alla kien għamel lil David meta qallu kien qed ikellem lil Samuel dwar David qallu jien inwetta għal dejjem is-saltna tiegħu. Jien inkunlu missieru u hu ikun ibni. Alla wieħed lil David li s-saltna tiegħu mi se tintemm qatt. Issa aħna nafu x'ġara ftit wara David Salamun l-islata li ġew wara fejn id-dinastija ta' David illum ma teżistix. Imma sabet il-milja tagħha bħalma l-anġlu qal lil Marja illi dak li se jitwielet minna se jkun issemma binoli u jagħtih is-saltna ta' David missieru Kristu huwa s-sultan imwijat fil-fedeltà tiegħu Alla wettaq dik il-weda. U fuq saltnatu biex iwaqqafha u jwettaqa bil-ħaqq u s-sewwa. Hija saltna ta' sliem hija wkoll saltna ta' ġustizzja u ta' verità. Fejn il-membri f'din is-saltna dawk li huma parti minn din is-saltna huma magħmulin ġusti quddiem Alla, huma ġustifikati bid-demm ta' Ġesu Kristu u mogħtija qalb ġdida biex jgħixu u jagħmlu dak li huwa tajjeb u sewwa. Hija saltna ta' ġustizzja. Imbagħad l-aħħar kelmiet minn issa u għal dejjem. Saltna illi bdiet żgħira se tikber imma ma tispiċċa qatt. Tinfirex mad-dinja kollha, nies minn kull ġens, inkluż il-ġens Malti, se jagħmlu parti minn din is-saltna huwa poplu kbir, poplu wieħed, il-poplu ta' Alla illi Kristu ġabar għalih. Tajli kif jista' jkun dan kollu li qed tgħid? Mela ma tarawhomx l-aħbarijiet, ma tafx kemm hawn gwerer, ma tafx kemm hawn tbatija, ma tafx kemm hawn mart, ma tafx kemm hawn gwerer anke fl-Afrika u kemm hawn inġustizzji u korruzzjoni. Ma tafx li iċ-ċimiterji tagħna għadhom full business għaddejjin. Possibbli li Ġesu qatt iġib dan id-dawl li semmejt, dan il-ħelsien, dan il-ferħ, dan il-paċi. Possibbli. Jekk nirrispondi bħala bniedem, ngħidlek le. Ma jekk nirrispondi bħala bniedem li nemmen fil-kelma tal-Alla nirrispondi iva. Għaliex? Għax jgħidlek il-ħeġġa tal-mulej tal-eżerċiti tagħmel dan. Alla iddetermina li jekk se jseħħ u hekk iseħħ. Għax dak li Alla huwa anzjuż biex jagħmel, illi huwa determinat li jagħmel, Alla iwettqu kompletament. Beda meta f'Betlehem twildet dik it-tarbija qed jitkompla fi żmienna u għad isib il-milja tiegħu meta is-sultan ta' Slaten jirritorna fuq din l-art biex jistabbilixxi il-saltna eterna tiegħu li aħna kellna l-privileġġ li nkunu parti minnha. Amen.